Dawn huma l-fdalijiet tal-Kamra tan-Nar fl-akwati tal-Matab fil-limiti tan-Naxxar il-splodiet tal-ħabta tas-6:30 ta' filgħodu nhar l-1 ta' Ġunju illi għadda u eżżet partijiet kbar tal-pajjiż waqt li l-impatt tagħha ikkawża ħsarat estensivi anke f'residenzi sa' San Pawl il-Baħar. L-inċident għanqal investigazzjoni intensiva mill-awtoritajiet, inkluż permezz ta' inkjesta mill-Maġistrat Joe Mifsud illi ħatar diversi esperti speċjalizzati biex jgħinuh. Il-ħamis filgħodu One News kien fuq il-post waqt iżjed investigazzjonijiet fejn segwhom il-qrib fil-post fejn xi darba kien hemm il-kumpless tan-nar. Dan wara li l-ispezzjonijiet, l-evalwazzjonijiet u l-kontrolli delikati fl-aħħar jiem ikonkludew il-żona issa hija meqjusa sikura. Il-post tal-isplużjoni jixed l-impatt devastanti u l-qerda kbira li din ħallit warajha parti żgħira biss mill-infrastruttura li baqgħet maġġar fiċ dik li kienet tintuża bħala kċina. Knatan u fdalijiet oħra kienu inferxin sew fl-liqif l-inħawi sa mijiet metri l-bot. Kmin il-ħamis filgħodu komplet l-inkjesta maġisterjali fil-każ bil-Maġistrat Joe Mifsud jasal fuq il-post biex imexxi aktar spezzjonijiet u jsegwi mill-qrib l-andament tal-investigazzjoni. One News informat illi wara li tneħħa kull tip ta' periklu mill-post minn fejn tneħħa anke materjal ieħor pirotekniku illi baqa' ma splodix. L-investigazzjonijiet issa qed jimxu b'ritmu maġġel. Jirriżulta li diġà ġew identifikati elementi li jistgħu jgħinu biex tinbena stampa aktar ċara ta' x'seħħ dakinhar tal-1 ta' Ġunju. Waqt li li skont il-licensi responsabbli dakinhar ma kien hemm ħadd fil-Kamra tan-Nar għalkemm weġġgħu ħafif żewġ persuni li kienu fl-għelieq qrib dak il-ħin. L-inċident seta' kellu konsegwenzi traġiċi. Kien One News ukoll żvela li grupp ta' volontira tal-lob tan-nar minn Għawdex dakinhar kellhom ikunu hemm dak il-ħin iżda fortunatament kienu tilfu l-vjaġġ kmieni tal-Gozo Channel u spiċċaw qabdu l-vapur ta' wara, xi ħaġa li salvatilhom ħajthom. L-investigaturi qed janalizzaw diversi xenarji possibbli għalkemm s'issa qatt m'hemm l-ebda konklużjoni uffiċjali. Fil-proċess investigattiv qed jipparteċipaw mhux biss l-esperti mit-taqsima forensika tal-Pulizija u mill-Forzi Armati ta' Malta, iżda wkoll speċjalisti oħrajn fosthom inġinieri tal-elettriku u xjenzati tal-kimika biex tingħata stampa teknika aktar dettaljata tal-każ. Sa dan it-tant minn informazzjoni li kiseb dan l-istazzjon, il-Pulizija rċiviet aktar minn 300 rapport ta' ħsarat minn residenti u negozji fil-madwar li varjaw minn ħsarat strutturali sa dan li l-proprjetajiet ikkawżati mill-qawwa tal-isplużjoni.